a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Wara li dan l-aħħar it-temp kien aktar jindika li deħla x-xitwa flok is-sajf, illum b'tala pubblika ħarġet ġurnata tipikament sajfija. One News illum wara nofsinhar żar il-bajja tal-Ġnejna li kienet miżawda bin-nies bil-parkeġġ bis-swit il-bajja mimli daqs bajda bil-karozzi. Familji taħtinet apposta, tfal iċċafċfu fil-baħar, oħrajn jilagħbu fuq ir-ramel, kulħadd igawdi il-ġurnata xemxija fuq xatt il-baħar, il-bot mill-istudju, ix-xogħol u r-rutina ta' kuljum. Abbronzatissima sotto i raggi del sole. Iltqajna ma' uħud li kienu fuq ix-tajta fil-Ġnejna. Jiena lesa għajja biss, niġaħba tfal. Għaliex? Għax nħossu kisa, ndum naqra ma jena, sawek u daqsek. Inżilt? Le ta' għax għadu kisa. Għal-ħabta ta' wissu. Għalija il-bahar veru joġobni imma sakemm tidħol ikun kisa, sakemm tidraħ imma. Saħħa mhux ħaġin. Illum festa u ġejtu għaliex? Ma nix nagħmlu, għattajna ġurnata u. Jiena nħossu sħun. Imma jiena meta kont żgħar kont inħobb nom, jiena naħseb hemm naqgħod ta' nies iħobbu l-baħar. U ftit ta' nies oħra ma jħobbuhx. U jgħidu kiesa, jiġibu skuża. Kombinazzjoni tfal għas-suppost xogħlijiet, imma għallu li biex niġi magħhom hawnhekk u ġejt hawnhekk. Inżilthom? Ejja, l-ewwel. Kif inhu l-baħar? Eżatt. Eżatt. Ġejna naqas hawnhekk u għax sħana. Kif inhu l-baħar? Kiesa imma sakemm tinżel. Jien kont xogħol ngħid u t-tifel ċempil li għalli ma tixtiġu l-baħar u ġejna naqraw. Biex ngawdi naqra tfal fl-istess ħin. Tajjeb kien il-baħar, tajjeb, hija temperatura tajjeb. L-ewwel għawma tagħkom? L-ewwel waħda llum. X'fet lilkom fis-7 Ġunju ġejtu tomu? Xkunna frit nejlija. Friju, u issa l-lejla mmorru naraw l-ispettaklu tal-Valletta Pageant. Abbracciato con te, abbronzatissima.